Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Don Alfred Vella se nkun magħkom dawn l-erbat li ġejjin kull nhar terba biex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija. Jiena llum naħdem hawn il-Kurja u ngħin ukoll fil-parroċċja ta' Ħattart, nitolbu l-Alla l-imbirek li kif se jgħallimna llum fil-Vanġelu, aħna jekk irridu nsalvaw ħajjitna, irridu nibqgħu sħaħ sal-aħħar. Hekk se jgħidilna l-Vanġelu. Jiġifieri ma nistgħux aħna nħallu l-kurrent tal-ħajja jiġri bina. Għalhekk ħuti fil-waqt li narfu ħtijietna ħan iċċelebraw dawn il-misteri qaddisa, impoġġu wkoll f'riġlej l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Anke intom li qegħdin issegwuna, telespettaturi, li tpoġġu issa wkoll l-intenzjonijiet tagħkom. Il-mulej jisma' it-talba tagħna lkoll. Aħfrilna mulej tas-supervja tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek mhux dejjem għarafniha, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba l-istess kelma rajnija tqila u diffiċli biex ngħixuha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tagħna lkoll biex nitħejjew dejjem aħjar ħalli nagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollna dejjem l-għajnuna tat-tieba tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, is-Sultan Beltassar għamel ikla kbira lill-elf mill-kbarat tiegħu u quddiem dawn l-elf qabad jixrob l-inbit. Kif daq l-inbit, Beltassar bagħat iġib it-tazzi tad-deheb u tal-fidda
li missieru Nabucodonosor kien ġieb mit-Tempju ta' Ġerusalemm biex minnhom jixrob is-sultan u l-gbarat tiegħu, in-nisa tiegħu u l-konkubini l-oħra li kellu. Imbagħad daħħlu t-tazzi tad-deheb li kienu nġiebu mis-santwarju ta' Alla f'Ġerusalemm u minnhom xorob is-sultan u gbaratu, in-nisa tiegħu u l-konkubini li kellu. Xorbu l-imbit u faħru l-allat tad-deheb u tal-fidda, tal-bronz u tal-ħadid, tal-injam u tal-ġebel. Minnu fih ħarġu swaba ta' id ta' bniedem u bdew jikdbu biswit il-gandlier fuq il-ġir tal-ħajt tal-palazz tas-sultan. Is-sultan radi kliet miftuħa iju tikteb. Imbagħad is-sultan wiċċu tbiddel u ħsibijietu ħażduh. Il-ġogi ta' ġenbejh inħallu u l-kobtejh bdew iħabbtu ma' xulxin. Imbagħad daħħlu lil Danjel quddiem is-sultan. Is-sultan qabad jgħid lil Danjel: Inti hu Danjel minnu liek li turrufnati ta' Ġuda, dawk li s-sultan missieri kien ġieb minn Ġuda. Jien smajt fuqek li inti għandek fik l-ispirtu tal-Allat u li fik instab dawl, għaqal u għerf li ma bħalu. Jiena smajt fuqek li inti tista' tagħti tifsir u tħoll problemi tqal. Issa jekk tista' taqra l-kidba u tarrafni t-tifsira tagħha, inti tilbes il-porpra u kullana tad-deheb ma' għonqok u tkun ittielet fil-ħakma tas-saltna. Imbagħad Danjel wieġeb u qal quddiem is-sultan: Ħajjibqgħu għalik ir-rigali tiegħek u d-doni tiegħek għatihom lil ħaddieħor. Madankollu il-kitba naqrajielu lis-sultan u nagħtih it-tifsira tagħha. Int trid titolla fuq sit is-smewwiet. Ġabulek quddiemek it-tazzi tat-tempju tiegħu u minnhom xrobt l-inbit int u l-gbarat tiegħek, in-nisa tiegħek u l-konkubini li għandek. U faħħart l-allat tal-fidda u d-deheb, tal-bronz, tal-ħadid u tal-ħatab li la jaraw, la jisimgħu u lanqas jarfu. Imma lill-Alla li fidejh tinsab ħajtek u triqatek kollha, inti ma tajtux ġieħ. Imbagħad minn qudiemu kien mibgħut tarf ta' id u kitba, din li nkitbet. U din hi l-kitba li nkitbet: Mene Teqel Parsin. It-tifsira tal-kliem hija din: Mene, Alla tirjem ta' saltnatek u temma. Teqel imtiżint fil-miżien u kont misjub nieqes fil-pis. Parsin, saltnatek hija maqsuma u mogħtija lill-Medji u lill-Persjani. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Sem responsorjali, faħruhu għalluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku xemxu qamar il-mulej, flimkien faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku kwikeb tas-sema il-mulej, flimkien faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku xita u nida kollha il-mulej, faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku irjieħ kollha il-mulej, faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birek naru sħana il-mulej, faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birek bartu ksieħ il-mulej, faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jiena nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jixħtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Jagħtukom f'idejn il-mexxejja taż-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs.
ويحدوكم قدام سلاطن وغفرناتوري minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu fuq minn qabel kif se tiddefendu ruħkom għax jiena nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jieqaflu jew imerih. U jittradukom saħansitra il-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi wħud minnkom joqtluhom. U kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Żgur li trid tkun armat tajjeb biex tista' tiddefendi il-kawża tiegħek. Ma tistax tmur il-qorti pereżempju bla ma inti tkun preċiż f'moħħok u f'qalbek x'se tagħmel. Ma jfissirx li f'dak il-mument ma tħoss it-tensjonijiet kollha. Imma mbagħad jiġik il-kuraġġ, l-għaqal. U dawn huma wkoll virtujiet li aħna rridu inkabbru fina. Kuraġġ biex ngħidu l-verità. Kuraġġ biex niġdu għall-verità. U għaqal. U l-għaqal ma jfissirx iddabbar rasek. L-għaqal ma jfissirx li inti tagħmel dak li jiġik f'moħħok u li jaqbillek. Daniel fl-ewwel lezzjoni llum jurina kemm importanti il-kuraġġ quddiem il-mument tal-prova. San George Preka, kif tafu, jallimna dak li hu kien jgħid fil-mument tal-prova kollox. U Daniel hawnhekk fl-ewwel lezzjoni llum qiegħed jurina kemm ġietu prova qawwija quddiem is-Sultan Baldassare. Dana rid jixxala, rid jiddeverti u ma konfondiex li jikkalpesta it-tempju tal-Lut u li juża dawk l-affarijiet li kienu tat-tempju għad baħrit tiegħu. U jbeġġa allura qalb il-poplu Alla li kien fl-eżilju dak iż-żmien. Imma mbagħad deret diklit u kitbet dawk il-kliem fuq il-ħajt li s-sultan beża minnhom x'qed jiġri. U batal Daniel. U Daniel b'kuraġġ u qawwa qallu tassew x'qiegħed jiġri. Ma beżax għax qiegħed jgħid il-verità. Ma ddejjaqx għaliex jaf li l-verità teħlisna, kif jgħid San Pawl. U allura Daniel b'wiċċu minn quddiem spjega lis-sultan x'kien se jiġri. Is-sultan wedu ħafna affarijiet, imma Daniel ma tkaxkarx mill-wediet tas-sultan u b'determinazzjoni u rieħ tassew il-verità li ma tibżax. Il-verità li għalkemm tweġġa però importanti li tkun tafa. Min-naħa l-oħra Ġesu fil-Vanġelu llum qalilna li qal verità li ġejja minn Alla nnifsu. Aħna rridu nkunu lesti li nagħtu ħajjitna. Hemm silta fil-Vanġelu tal-lum li hija qiebsa ħafna u jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi wħud joqtluhom u kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Ir-realtà li anke qegħdin inħabtu wiċċna magħha fid-dinja tal-lum. Faċli inti tkun
fil-kumpanija ta' sħabek fuq ix-xogħol jew l-uffiċċju jew fl-azzjenda li tkun qed taħdem u jekk tgħid li tmur il-quddies pereżempju, mela dek ta' żmien il-brodu, mela għaddew jidħku bik. Jew inkella tgħid fli temmen valuri u prinċipji sodi, favur il-ħajja, favur il-ġustizzja. U jgħidlek u ħallina minnek u dabbar rasek u ma tarax, ma inti tibqa' determinat. U jista' għaliex inti jarawk determinat, jarawk determinata, iwarbuk, iżebilħuk, il-persekuzzjoni f'kelma waħda. Jistgħu wkoll hawn ukoll pajjiżi fejn inti jekk tgħid li int Kattoliku, żgur ma jtuk xogħol, jeqrduk bil-ġuħ. Aħna Malta le, imma rridu noqdu attenti li aħna dejjem irridu nagħtu xhieda tal-verità, xhieda tal-ġustizzja, xhieda ta' dak kollu li huwa ġej minn Alla l-imbierek f'kelma waħda tal-prinċipji validi u solidi li Alla fil-kelma tiegħu jgħallimna. U jekk aħna inżommu dan kollu f'moħħna u f'qalbna, b'kuraġġ u determinazzjoni kif għallimna Daniel fl-ewwel lezzjoni, allura nsalvaw ħajjitna. U dik is-sentenza li biha jagħlaq il-Vanġelu tal-lum, jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom, issir realtà f'ħajjitna. Realtà forsi mhux f'din id-dinja, imma nitwieldu għal ħajja ta' dejjem u nkunu salvajna ħajjitna. Dan li nitolbu għal xulxin. Li qatt u mkien quddiem ħadd ma nibżgħu ngħidu l-verità. Ngħidu l-verità dawk il-prinċipji, il-valuri li l-Mulej Alla jgħallimna u jridna ngħixu permezz tal-kelma tiegħu. Ejjew issa flimkien noffru it-talb u x-xewqat tagħna l-Alla l-imbierek. Għall-Knisja Mulej li għaddejja minn żminijiet sbieħ fis-Sinodu, issa żmien ta' wara s-Sinodu, il-Knisja f'Malta permezz tal-isqfijiet tagħna, ħalli aħna verament għalkemm huwa żmien ta' purifikazzjoni fl-istess Knisja, imma jkun żmien fejn aħna narfu il-kelma tiegħek aħjar u tkun Knisja ħajja għaż-żminijiet tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi tant nixtiequ fid-dinja. Paċi li ma tiġix bil-ġlied bil-gwerer, imma tiġi bil-ħaq u l-ġustizzja, ħalli l-bnedmin kollha jgħixu f'armonija sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għall-eżies ħutna li huma għaddejjin minn mumenti ta' mart jew diffikultajiet oħrajn iħossuhom imwarba biex inti Mulej tieqaf magħhom u jindunaw f'dawn il-mumenti li inti preżenti għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għall-eżies tagħna mejtin dan ix-xahar issa kważi wasal biex jispiċċa, imma aħna f'Novembru niftakru b'mod speċjali f'dawn ħutna li ħallew din il-ħajja biex inti tdaħħalhom fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina l-koll Mulej biex qatt ma jonqosna l-kuraġġ, l-għaqal li nkunu xhieda ta' fid-dinja għall-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna, ilqa' dan it-talb li kuraġġ u tama qegħdin impoġġu quddiemek fil-miżerji kollha tagħna. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli u l-qtajiet kollha tas-sema flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej int lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu l-Mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistenew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin l-aħwa. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġesu Kristu jwassluni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. U Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ, bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Amen nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkina Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nraddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li bħalissa aktar minn 40 nisqof Ewropew qegħdin Malta sabiex jiddiskutu suġġetti importanti li jolqtu l-fidi nisranija fl-Ewropa, mod partikolari dwar kif il-Knisja fl-Ewropa tista' tkun sinodali. L-insara kollha huma mistiedna jipparteċipaw fil-quddiesa li se ssir il-lejla fil-Katedral tal-Imdina fis-6 ta' filgħaxija u se titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesejna u wieqaf magħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-misteri tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum اغفر لنا ذنوبيتنا bħalma naghfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħanna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
مبارك انت في وسط النساء، مبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għarina, iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom l-aktar bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja. Meta sitna Marija kienet inkurunata bħala reġina tas-sema u tal-art u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għarina, b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħanna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik lilek najtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-qnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna b'nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib, iżdaħrisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu l-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Iben Alla, Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob Om għalina. il-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera,
tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob torri għalina, tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tal-aqda, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob sultana għalina, tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minn għajla u eħtija, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana ta' Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. ħatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Rażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Misteru arkubtejna, ejjew mela naduraw u qudiem ir-riti ġodda surit qodba jispiċċa bit-min ta' qalbna nħossu dak li s-sensi le jaraw. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.